L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditur Ġenerali l-NAO laqa f'pajjiżna rappreżentanti mill-istituzzjonijiet supremi ta' awditjar tal-Maċedonja ta' fuq il-Polonja u s-Serbja. Fost l-oħrajn f'din il-laqa saru diskussjonijiet dwar kif tista' tkompli tissaħħaħ il-kooperazzjoni internazzjonali f'dan il-qasam filwaqt li ġew diskussi l-isfidu u l-opportunitajiet fosthom favur aktar indipendenza, sostenibilità, partiċipazzjoni akbar mill-stakeholders u l-implementazzjoni tal-Aġenda tal-2030 għall-iżvilupp sostenibbli. Din il-laqa multilaterali servit biex issaħħaħ il-governanza u l-effettività tal-awditjar u bekk komplet issaħħaħ l-impenn ta' pajjiżna biex jaċċella f'dan is-settur pubbliku. Iskop ewlieni huwa biex aħna naqsmu esperjenzi tagħna u nitalmu minn xulxin. Aħna fi qasam ta' awditjar naqsmu l-istess ċirkostanzi fi pajjiżi differenti tagħna u meta naqsmu daw l-esperjenzi, naqsmu każi ta' good practice, inkunu qegħdin nitalmu minn xulxin. Għandi pjaċir ngħid se nintaqgħu 4 awdituri ġenerali tal-Polonja, tas-Serbja u tan-Nord Macedonia. U kull wieħed minna se jagħmel presentation. Fil-każ tagħna ħanagħmlu presentation importanti fuq sustainable audits. L-Awditur Ġenerali Malti kellu jassistuh ukoll id-Deputat Awditur Ġenerali Noel Camilleri, l-Assistent Awditur Ġenerali għas-sezzjoni tal-Performance Audit William Peplow u Rebecca Vassallo li il-Liaison Officer għal affarijiet barranin.